Ir-residenza San Vincenz de Paul komplet tissaħ bħala ċentru nazzjonali għal kura tal-anzjani f'pajjiżna permezz ta' iżjed investimenti f'tamir mediku modern u effiċjenti. Dan hekk kif ġie mammar b'żewġ magni ġodda portabbli tal-X-ray li jingħaqdu ma' magna simili eżistenti biex ikunu jistgħu ikopru b'mod effettiv ir-residenti kollha. Il-magni li nxtraw mill-Gvern b'investiment ta' aktar minn 400,000 euro se jipprovdu servizz kruċjali ta' X-ray direttament ma' pazjenti b'mobilità limitata, problemi konjuttivi jew saħħa dgħajfa. Dan is-servizz se jelemina l-ħtieġa tat trasport mhux meħtieġ u joffri kura aktar malaj u b'dinjità akbar fil-kumdità tas-sodda l-pazjent. Fl-okkażjoni ta' tnedija, is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja mhux biss qal l-investimenti simili huma wkoll fil-ħaddiema iżda impjani wkoll għal aktar tamir ġdid. U ħajkonna wkoll magni aktar sofistikati fosthom CT scan machine, MRI machine u għalhekk ħajkonna Dipartiment ta' Radjoloġija komplet ġo dan il-post. U dik hija xi ħaġa importanti ħafna fil-kwalità ta' kura li nkunu qegħdin nagħtu lill-anzjani tagħna. Nħares il-qudiem mal-aktar investimenti fosthom is-sala tal-psikoġerjatrija, renal unit ukoll ġewwa San Vincenz, investimenti b'saħħithom ħafna, jirrikjedu investiment kbir ta' flus, imma naraw li kawża ġusta għall-anzjani li aħna fl-aħħar mill-aħħar huma il-parti tal-poplu tagħna li aħna dejjem inkunu iktar nieħdu ħsieb. Min-naħa tiegħu Terence Cesare, radjografu, irrimarka li dawn il-magni mhux biss jgħinu fil-prevenzjoni iżda wkoll fil-ġestjoni aktar effikaċi tal-kundizzjonijiet tal-pazjenti. Il-vantaġġ kbir tagħhom hu li dawk residenti li ma jistgħux jiċċaqalqu għal raġunijiet varji, kemm ta' mobilità, kemm għax il-pazjent forsi ikun fraġli, immorru aħna b'daw il-magni nieħdu l-X-ray fil-kamra u mbagħad minn hemmhekk imur fuq is-sistema tal-isptar. Ta' min jgħid li dawn il-magni fihom ħafna features teknoloġiċi li ħajamlu ħajjet ir-radjografu iktar faċli,